Il-grupp Doctors for Life jgħat isegwi mill-qrib dak li l-Uffiċċju tal-Kummissarju għat-Tfal għandu xi jgħid dwar il-benesseri ta' tfal f'Malta, dan b'mod partikolari minħabba li wieħed mill-irwoli prinċipali tal-Kummissarju għat-Tfal kif dikjarat fil-liġi u li jippromovi l-ħarsien u l-protezzjoni speċjali, inkluża l-protezzjoni legali xierqa għat-tfal kemm qabel kif ukoll wara it-twelid. Madankollu jsostnu Doctors for Life istqarrija ir-rapporti riċenti li deru fil-medja Maltija għanqlu tħassib dan kif l-Uffiċċju tal-Kummissarju għat-Tfal ġie rappurtat f'dawl li affjuri li qed jitbiegħed mill-irwol tiegħu li jseddaq il-protezzjoni legali li l-liġi Maltija tagħti lit-tarbija fil-ġuf. It-tobba qalu li hemm bżonn li jiġu implementati miżuri aħjar biex jipprevjenu tqala mhux mistennija u jappoġġjaw lin-nisa tqal. Doctors for Life jaqblu mal-Kummissarju għat-Tfal fejn tirrikonoxxi l-importanza li jiġu implementati miżuri effettivi li jevitaw it-tqala mhux mistennija, inizjattiva favur l-edukazzjoni sesswali, inkluż fl-użu tal-kontraċettivi, għandhom ikomplu jiġu żviluppati, jissaħħu u jsiru obbligatorji fl-iskejjel kollha wara ċertu età. Doctors for Life itennu wkoll il-bżonn li l-ommijiet żgħażagħ u dawk fil-bżonn jingħataw is-sapport kollu possibbli biex ikunu jistgħu ikomplu bit-tqala u trobbija ta' tfal mingħajr detriment għall-iżvilupp personali tagħhom. L-Uffiċċju tal-Kummissarju għat-Tfal għandu jwettaq l-irwol strutturarju tiegħu u jiddefendi lill-ulied qabel it-twelid. Doctors for Life jixtiequ jitennu li la darba l-ħajja umana tibda mill-fertilizzazzjoni mela tfal qabel it-twelid tassew jixerqilhom il-protezzjoni sħiħa tal-liġi. Ċertament li dan japplika l Malta fid-dawl tal-liġijiet tal-pajjiż u Doctors for Life jinsabu determinati li jaħdmu biex din il-protezzjoni favur il-ħajja tibqa' tingħata. Doctors for Life għalhekk qed jistennew li l-Kummissarju għat-Tfal twettaq l-irwol strutturarju tagħha mingħajr tlaqliq u tenni l-pożizzjoni tagħha favur id-diviża ta' ħajjet l-ulied fil-ġuf.